F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftitor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħanibda l-ġimgħa bil-kbir għax ħanospita the one and only Triana Wild. Dawn l-aħħar ġura l-Triana kienu veru impenjattivi. Rajnija fl-ikbar spettakli f'pajjiżna, rajnija fuq produzzjonijiet televiżivi internazzjonali, fil-fatt kienet mistidna speċjali f'waħda mill-edizzjonijiet tas-serje Below Deck. Il-Triana rajnija wkoll bi-music video ġdid f'Novembru li għadda. Il-pjan tiegħi huwa li l-lejla ninskopri d-dettalji kollha li hemm bżonn fuq il-preparamenti biex Triana tkun lesta biex titla fuq il-palk. Irrid insir naf kemm iddum tagħmel il-makeup, min jagħmilha l-makeup, però fuq kollox ta' min ikunu dawn l-ideat ekstravaganti. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time l-ewwel prime time ta' din il-ġimgħa. Il-mistiedna li għandi l-lejla tant kont ħerqan biex il-laqgħa magħkom li ma stajtx inħalliha l-aħħar tal-ġimgħa u bil-fors kelli niftaħ il-ġimgħa magħha. Wasal il-ħin biex nilqaha ħdejja. L-unika il-formidabbli mimlija enerġija the one and only Triana Wild. Hello, kif Hello Triana, kif inti? All right. Grazzi tal-li aċċettajt l-istadina. Tista' takkomoda ruħek isma' f'6 staġuni ta' prime time qatt ma kellna entrance. Kemm tlellex hu? Glamorous bħal dik. Tlellex iva. Triana, tradizzjoni ta' prime time nirreġistra Sewa familjari ħafna maħħad il-proċedura. Isem ukun jom. Triana Wild. Triana Wild. Data ta' twelit. Issa propjament twilit fis-sena 2018, imma jaħammur naqra realistiċi issa. Jiena twilit fl-4 ta' Marzu fis-sena 2000. Happy birthday. Thank you. Happy belated Iva. birthday. Għalaq 23 sena mela dis-sena. Ekku. Fejn inti mwilda? Il-rendi ħiena. Il-Rendi? Mwilda l-pjeta, ma ngħix il-rendi. Mwilda tgħix il-rendi, professjoni, Min kollox drag artist, make-up artist, nisfen minn kollox nagħmlu aħna. Isma' jiena l-lejla rrid nisma' naqra d-dettalji kollha ta' kif titrasforma ruħek hekk. Kif tinħoloq il-pupa, il-proċedura tal-pupa ġifieri. Nibdew bil-make-up. Il-make-up. Għandek 3 u 4 sigħat. 3 u 4 sigħat biex lest il-make-up. Ekku. Però qabel ma tibda l-make-up tkun taf il-look finali kif ħatkun? Ija, mela jiena nħobb nipjana mal-ħwejjeġ l-iktar, hemmhekk nara x'ħankun libsa, hemmhekk nipjana l-irtok imbagħad, imma il-make-up innifsu jieħu ħafna ħin għaliex hemm proċedura. Għandi amara separata għall-Triana u għandi amara separata għall-ħajja normali tiegħi. U l-ħwejjeġ min iħithom? Il-ħwejjeġ issa, il-ħwejjeġ hija naqra dal-kostum għamilnieh għall-prestazzjoni naqra dedikata għal show partikolari, ġifieri dal-kostum għamilnieh speċjalment għand ħajjata. Imma l-bqija tal-kostumi nippruvaw nagħmluhom jien u għammi, anke noħolqu ċertu designs, ma kienu mmur nixxi drab, mbagħad U faċli li ssib materjali lokalment jew kollok iġġib minn barra. Mhix daqshekk tqila, imma jien kemm jista' jkun nħobb nuża drab l-riċiklat. Ġifieri jkolli libsa li hija kemm xejn bażika ħanejdu hekk, u hemmhekk intu l-istil ta' Triana b'dak in-naqarix, l-emmolaw, b'dik in-naqra tidher u koxxa. Triana look. Eżatt, intu dak il-wild spinta. Isma' u parrokki, min jaf kemm għandek parrokki? Għandina mhux ħażin iva, tibdil. Jirnexxielek tot kemm għandek jew le? Leta. Diffiċli. Impossibbli not. Jiena qaluli ma nafx hekk vera li l-istil ta' xarek jiddependi mix-show x'ikun fih. Mhux dejjem fejn ħankun pereżempju qed ħin kollu qed nagħti it-taras biex xar jimur l-emmulaw. Nagħmel stil ħarir iktar liex biex l-effett joħroġ, imma pereżempju bħallum inħobb nagħmel dik naqra style hekk taf inti. U x-xar nagħmlu kollu jiena, ġifieri x-xar jiġi kollu liex mhux xejn u hemmhekk intuħ l-istil. Ismani, u għax-show stejk kollok bżonn naqra enerġija mhux ħażin. Naqra. Jiena lek jisimni Triana Wild. Wild daqqal ta' posta għax jiena jisni l-miġnuna ħi fuq l-stage. U Wild ta' veru, għax darba anki spiċċajt weġġajt sew. Hemmhekk kelli prestazzjoni bażikament għamilt 3 rehearsals ma ġrali xejn.
Imma mbagħad wara l-prestazzjoni tiegħi ksirt il-maduma. Għamilt dik il-signature move fejn ngħidula death drop u hemmhekk il-maduma bil-peace x'aktar tiegħi inqasmet kompletament. Anzi ma weġġajt jiena tal-venue kien very understanding ġifieri li għalli don't worry. Dan li qed naraw il-filmat bħalissa. Eżatt. Imma darboħra l-istorja spiċċat ħafna iktar, għarax spiċċajt ksirt saqaj. Sirzi, iva, ekku dil-pupa u ekk kienet naqra injury on duty, tista' tgħid. Hemmhekk kelli prestazzjoni fejn il-miġnuna li jiena deċidejt li naqbes minn fuq l-istage għall-isfel għal-split. Pero kont rehearsijajt għadi, di kont Fi rehearsals ma ġrali xejn, naqra grif l-ammulaw imma xejn kbir. Imma nsertajt the night of the show, ġifieri, nsertajt Mux għamilt waqaft il-show, xiex? Le, komplejt. Bl-adrenalina li kollok dak il-ħin. Ma kellik xoġieħ. Ftit, għax kelli 14 ġiċ nitla, emmek kettorrejt, għabek għedin naqra għaw xaġa mux sew. Imma kelli nkompli x-show, għax bl-adrenalina li kollok, di xaw mażgumon kif jgħidu. U kem domt biex erġajt lajt fuq il-palkum bat wara dak l-inċident? Kien hemm jisu nofsija gap, imma jienet li ħana għamil curtain call, xin għamilt l-ewwel pass bid-dakkuna għalli għaw il-ridek, il-curtain call insija. Umbat kien hemm jaħasra Zaffina li kienu parti mix-show li għandluni għalu li issa tittoħroġ, mhux ħatibqa' backstage hawnhekk tibki. Umbat insertajt fit-tlieta ta' filgħodu tarani l-poliklinik nofs parrokka, nofs make-up u kollox, diħla nżomm sieqi hemmhekk. Biex inkun onest mhux biex nitħaqbik, imma nixtieq kon dubbina narak diħla l-poliklinik nofs armata. Kienet eħe, titara t-tobba ġifieri dak kien speċjaw x'dieħel wasal il-karnival jew. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Triana, inti waħda minn dawk il-performers li tħobb titrasforma ruħek kompletament. Iva. Min xow għall-ieħor, kważi kważi mhux ngħidla ma tkunx tintara, imma it-trasformazzjoni tkun estrema. Trasformazzjoni partikolari ma marriċ kif kienet pjanata. Għalli waħda tgħid. Ta' Lady Gaga. Il-lallu fej ħammorru. Ħammorru lura. Lura fej kienet għada qastwil, Triana ġifieri. Le? Le, mek konna għadna nesperimentaw bl-irtok. L-esperiment marħazin ma. Le, totalment ħażin. ġar eżatt. Kont minn għalija, kien hemm daw l-avvenimenti jek ta' Halloween u tal-karnival, ġifieri ta' tfalli konna morru ħafna daw il-parties. U hemmhekk kien qisu il-ċans ta' Tristan biex jibda jesperimenta bil-parrokki u affarijiet li huma assoċjati iktar ma' affarijiet femminili bħal kien make-up parrokki. U hemmhekk qed ejjen il-bżu ta' Lady Gaga kienet ħarġet il-video ta' GUI niftakar gaj u hemmhekk ġejt inspirat li nixxi parrokka twila bajda u qed teħe, let's go for it. Imma looking back at it now, dak iż-żmien ħassejt li Lady Gaga impersonator ġifieri minn fuq s'isfel. Imma llum le train wreck totalment kienet ma nafx kont qed naħseb bil-glitters taħtajnejja ġifieri. Imma huwa l-proċess li titgħallem. Hekk kont sejlek, hekk ma tiżbaljax. Ekku, mill-iżbali nitgħallmu. Isma' niftit ta' xurilu inti kont mistidna speċjali fuq il-programm internazzjonali, serja Amerikana tant popolari anke lokalment, Below Deck. Ħanaraw silta. Amazing. You're incredible. Triana, l-ewwel darba li għamlu kuntatt miegħek ta' Below Deck, laqas biss kellimtom lura. Mhux ma kellimtomx lura, ma kellimtomx lura għax l-email daħal fl-spam folder. Inserta. U mbagħad ikkuntattjawni fuq by WhatsApp ġifieri, ċemplu li jiena American producer, xin artli American producer, jiena speċi, all right, ġara. Di ġifieri il-producer ħadmet ma' Gordon Ramsay, xim dittej li dat-detalji jindbellaħt u ma bdejtx nemmen xorta, għart li jisma, għax naħseb sematni mit-tonti li ma bdejtx nizzila mal-ewel, għart li jisma hija dal-hotel partikolari fejn aħna t-narmaw u kollox u nitkellmu face to face. Mort, rajt kameras, crews, ikel, dik li zbaħ bitċa kienet, xinrajt l-ikel emmek, et-torrajt, għawek di produzzjoni ta' vera. U minn emmek bdejna diskutu x'nistgħu nagħmlu għax dan ċerta program fejn jiġi filmjat fuq jott.
jott illi ma nafx kemm jiswa qas ħan nipprova. Jien din nixtieq nisma' ħudni naqra minn wara l-kwinti, ġifieri għas-silta tiegħek eżempju. Sewa. Kemm kontilek fuq il-jott? Mela, kont għax aħna kellna peress li l-jott il-kbir kien ankrat bejn Malta u Kemuna, kellna bżonn water taxi. Allura mekk għamilna nofsija mill-belt Valletta sa nofsi su Kemuna. U hemmhekk mort tiġa lesta Le. Konna ġurnata sħiħa ġifieri mort żarmata. Mbagħad li kienu ħaduni fuq jott żgħir li ma jiffilmjawx fuqu, imma jkun hemm il-crew fejn jiekol jagħmel l-irtok u kollox. Tawn il-main suite fejn jiena stajt nagħmel l-irtok u noqgħod letteralment ħassa nagħmel l-irtok, imma nser tal-baħar kien imqalleb. U meta jkollok il-kamra di tal-linta ġifieri meta kont hemmhekk, meta jkollok il-kamra eżatt fuq quddiem tad-dajsa, iċċaqli iktar ħatħossu. U biex ovvjament tkun tista' tara li sejra hekk bl-eyeliner u bil-lipstick nipprova nibbilanċa ruħi biex nagħmel il-makeup. Ma rnexxilix, ġifieri, u skużi l-kelma, seasickness galore. Seasickness galore, kemm jien u kemm il-partner, insertajt għamilt il-lipstick tala kollox. Imma kienet esperjenza, ħanejtek. U kurzita waħda, dawk li jkunu allura fuq il-jott, vera jkunu qegħdin vakanza jew le? Ija, dak vera jiġu. Vera jkunu vakanza. Il-programm għalkemm huwa reality show fejn jaħsbu li jkun naqra emendat u ħarira falt. It's not all true fl-aħħar mill-aħħar, xumma vera jkunu guests fuq dak il-jott, insertaw ridu drag entertainer hemmhekk. Iġveri inti vera kont surprise għalihom? Ma kienu jafu xejn li kon ġejjina. Fil-fatti bdew li d-diska kont għadditi l-attaraġ, ġifieri d-diska bdiet u jienet nofs performance għadditi l-attaraġ. Le kienet totalment spontanja la ħaġa, planning vera ftit, l-unika planning li kien hemm fi xi titla fi xi tinżel. U pija dak li jiġri mbagħad huwa kollu spontanju. Triana, ħammorru ħżejra ta' reklami, kif niġu lura ħanitkellmu naqa' fuq l-aħħar music video tiegħek, ħanitkellmu fuq in-nar li kien fih il-music video tiegħek. Kien jaħraq in-nar. Kien jaħraq ħafna. Ħammorru nara ftit reklami kif niġu lura jkomplu prime time jaqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida. Speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal prime time din il-ġimgħa bdejt bil-kbir miegħi l-lejla the one and only Triana Wilde. Konna qegħdin nitkellmu kemm kellha xhur impenjattivi fl-ikbar spettakli li għandna f'pajjiżna kienet mistiedna ukoll waqt is-serje Below Deck meta kienu qegħdin jiffilmjaw Malta qaltilna gossip minn wara l-kwinti ġifieri jekk tliftu il-parti fejn bdiet tirrakkonta morru fuq One Play ħalli tisimgħu id-dettalji kollha. Triana, l-aħħar single tiegħek Cannibal tħriġ ta' f'Settembru jew November? Novembru kienet għal-Halloween. Għal-Halloween, dik propjament diska ta' Kesha u ddeċidejna li nagħmlu daqsxejn ta' cover għax Halloween dejjem rid nagħmel dawk in-naqra proġetti hekk taf kif.
U kemm ilha naħolqot dal-karattru ġifieri, hemmhekk ħadd aktar bes-serjetà fejn irrekordjajna l-ewwel speċiż. Cover ngħidlek, cover. U ma tħareġ il-music video, ħanaraw biċċa minnu, ħanaraw silta minnu. I swear I do, but just not, baby, when it comes to you. I get so hungry when you say you love me. If you know what's good for you. I think you're hot, I think you're cool. You're the kind of guy I'd stalk in school. But now that I'm famous, you're up my anus. Now I'm gonna eat you, fool. I eat boys up, breakfast and lunch. Isma tirrimarkaw li anke leħnek tajjeb ħafna. Thank you. Mux ħanajt li memx naqrajnuna minnant il-computer. Issa, dawk huma dettalji tekniċi li għandek iżommhom segreti għalissa. Tajjeb, isma Triana dak il-music video kienet ġurnata twila meta ffilmjajtuh. Iva, ġurnata nippreparaw minn qabel u sintendi ridna niffilmjaw meta kien dlam ċappa. Għax naqra ta' Halloween ta' finti mur naqra fid-dlam, mux ħażin. Kienet ġurnata imma mux ħanajt li kienet l-iktar ġurnata impenjattiva meta għamilna produzzjoni hekk. Għandi tim vera ħelu, nistanejt. U inti artistikament u anki teknikament involuta mill-bidu sal-aħħar. Iva, jien ġifieri naf kif għandi nħaddem kamera, neditja dak ix-xogħol kolli qegħdin taraw huwa kollu l-editing tiegħi, ġifieri, kolli ħabib tiegħi li rikordjani, kemm il-leħem, Brendan Zamit nix nsellim dominaw. U minn hemmhekk jiena nieħu over anke minn qabel nibda nara x'nista' nagħmel il-locations, il-props, moħħi ma jaqafx għal dawn l-affarijiet. Jien nixtieqek tirakkuntalli naqra x'ġara b'dak in-nar u meta qam ir-riħ. Xena minnhom kien fiha n-nar. Iva, insertajna u għaddabna naqra mhux ħażin petrol għax kienet naqra ġurnatom duża u l-affarijiet ma rridux jieħdu n-nar. U hemmhekk kien naqra il-petrol fin-nofs, tfajna ħafna u nserta jien x'inkelli x-xogħol fejn kont minduna mal-art, ġiet naqra buffura riħ il-kontra u taret ġamra fajni. Wild, ġifieri. U din hija dan huwa l-istess music video li sploda tank jew dak music video. Dak kien ieħor, dak kont. Mela vera wild, jekk kull music video jew jisplodi jew jaqbad in-nar. Grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Jien napprezza li għamilt il-ħin u iktar napprezza li għamilt 4 sigħat tagħmel il-makeup biex stajt tiġi hawnhekk. Għandi ftit rigali żgħar biex inkun nista' nirringrazzjak tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Għawnek il-lejla fil-fat, grazzi għal Fior de Vita, għalik għanna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Fior de Vita li bijom tista' tikreja dak il-cheese platter perfett kif kol grazzi għal yogiti għalik għanna selezzjoni sabiħa ta' tejiet naturali biex tkun tista' tagħlaq il-ġurnata bl-aħjar mod. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna wkoll ktib bil-fuq minn 40 riċetta li daw kollha kemm huma tajbin ħafna biex tikolhom, però wkoll tajbin ħafna saħtek. Grazzi ħafna, jien apprezza. U l-kumplament tas-serata lilek ukoll. Qabel ma ħallikom il-lejla nixtieq infakkarkom li llum huwa tnejn u allura jkollna kompetizzjoni ġdida fl-imkien Matelje nidħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonnici.tv u hemmhekk issibu domanda sempliċi ħafna, tridu tirrispondu tajjeb u jekk tirrispondu tajjeb tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu ir-rebbieħa. Qed nistenna lilkom sabiex tirrispondu. Jien minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Zara tal ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ nawguralkom il-lejl it-tajjeb u nixtieqilkom is-saħħa. Niltaqgħu. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Colliers Greek yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Experience life with Bridgepoint. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.